Skont ċifri tal-Eurostat tal-ewwel 3 xhur tas-sena, Malta kellha l-ikbar tnaqqis fl-emissjonijiet tal-gassijiet serra fost il-pajjiżi Ewropew. Tnaqqis ta' 6.2% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Azzjoni Klimatika, Abigail Kutajjar, attribwiet dan it-tnaqqis għal qatt ta' inizjattivi fosthom il-qalba l-użu ta' vetturi elettriċi biex il-pajjiż ikollu ekonomija li ma tħammitx. Affarijiet u attivitajiet li oħra li jkunu qegħdin jikkontribwixxu huma inizjattivi pereżempju li għandhom x'jaqsmu ma' tranzizzjoni tal-elettrifikazzjoni fit-trasport, tal-elettrifikazzjoni fil-konsum tagħna, fid-djar tagħna, il-mod ta' kif qegħdin ngħinu qed jinvestu l-businesses biex jaqilbu minn fuels konvenzjonali għall-electrification dik qed taffettwa wkoll. L-inċentivi pereżempju fir-renovabbli, fil-storage ta' battery storage. Hija nnotat li dan it-tnaqqis fl-emissjonijiet fl-arja seħħ waqt li l-ekonomija Maltija komplit tirreġistra tkabbir. Dan ifisser li għal kull euro li investejna bħala pajjiż, ovvjament ikkumparat mas-sena l-oħra mal-istess kwart tal-2024 kien hemm tnaqqis fl-emissjonijiet, ġifieri kien hemm inqas emissjonijiet li ovvjament ġew ġenerati. L-Inġinier Kutajjar żiedet illi bħalissa qed issir ħidma biex jiġu xpronati aktar inizjattivi li jnaqsu t-tniġġis fl-arja, fosthom solar carport, jew aħjar parkeġġi mottija bil-pannelli solari. Minkejja dawn ir-riżultati, l-Inġinier Kutajjar enfasizzat li għadna ma wasalniex. L-investimenti rridu naraw li nagħmluhom aktar ħodor, imma rridu naraw li l-element ta' sigurtà f'dak li ovvjament qegħdin ninvestu fih hija importanti ħafna x'inti jista' jkollok impjant li huwa l-iktar renovabbli ma jtikx ċertu security of supply. Miċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ ukoll li waqt li Malta flimkien mad-Danimarka, il-Finlandja u l-Iżvezja irnexxielhom ikabbru l-ekonomija tagħhom waqt li naqsu l-emissjonijiet, il-biċċa l-kbira tal-pajjiżi Ewropej raw żieda fl-emissjonijiet illi b'kollox kienu jammontaw għal madwar 900 tunnellata.